Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista qalet li għandha dritt assolut tiddeċidi min huwa eliġibbli li jivvota fl-elezzjoni għal ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista is-Sibt li ġej. Dan wara li fl-aħħar kienu bosta t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista u saħansitra dawk imsieħba l-omorhom fil-partit li jilmentaw uffiċjalment u pubblikament dwar kif il-Partit Nazzjonalista qed iċċaħħadhom mid-dritt tal-vot fl-elezzjoni għal ħatra ta' kap. Imkejjen qrib il-Gazzetta Malta Independent qalu li jinsabu nkurlati għal mod li biħġew it-trattati mill-Partit Nazzjonalista wara li tarfu li ma baqgħux jidhru bħala membri għal omorhom fil-partit. Dan bla ma nataw raġuni valida. Aħna konna involuti fil-partit li ġġilet tal-libertà tal-espressjoni u d-drittijiet tad-demokrazija fis-snin 80. Issa l-partit inħataf minn persuni li qed imorru kontra d-demokrazija, qalu l-istess sorsi. Minkejja l-għajta ta' partit miftuħ fit tweġiba formali tagħha lit-tesserati, il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista qalet li l-istatut tal-partit ġie emendat f'Ġunju li għadda bil-Kummissjoni tingħata dritt assolut li tiddeċidi min jista' jew ma jistax jixħet il-vot tiegħu fl-elezzjoni ta' nhar is-Sibt. Bla ma tat spjegazzjoni l-Kummissjoni għarfithom li ma kinux baqgħu membri għal omorhom fil-partit u għalhekk ma jistgħux jivvotaw. Din l-ittra tikkontradixxi dak li qal f'istqarrija l-Partit Nazzjonalista meta ssaħħaq li t-tesserati għal omorhom kienu għadhom fuq ir-Reġistru Elettorali. B'reazzjoni l-Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono, deputat qrib Adrien Delija, ikkonferma li għatta persuni lmentaw mal-Partit Nazzjonalista li għal raġuni mhux magħrufa ma nħarġilhomx id-dokument tal-vot. Qal li kull żball li jinvolvi t-tesserati għal omorhom u li tħallew bla vot minkejja li qegħdin fid-database tal-membri hija fir-responsabilità tal-Kummissjoni Elettorali. Saħaq li jekk hemm tesserati li qegħdin fuq id-database tal-partit dawn għandhom ikollhom id-dritt li jivvutaw. B'reazzjoni żewġ fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista spiċċaw jakkużaw lil xulxin bi klikek u jwaħħlu f'xulxin dwar min minnhom kien responsabbli biex qatt ġmielu ta' tesserati spiċċaw bla vot. Persuni qrib il-kamp ta' Chris Said akkużaw propju lil Jean-Pierre De Bono b'dan in-nuqqas li fi kliemuhom ilu 9 snin sħaħ parti mill-establishment tal-Partit Nazzjonalista u għandu jkunu li jġorri r-responsabbiltà għal dan it-taħwit.